Matul il-jum tas-sibt l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fgħawdex u l-Kamra tal-Kummerċ Tgħawdex waslu d-diffikultajiet tagħhom lill-Prim Ministru. Waqt laqgħat li għalihom il-mezzi tax-xandir kienu mistiedna biss għal ftit ħin, ir-rappreżentanti tal-operaturi turistiċi u tan-negozji ilmentaw ma' Lorenz Gonzi dwar numru ta' fatturi, fosthom in-nuqqas ta' kuntatt dirett mal-Prim Ministru. Aħna nixtiequ li kieku imqarb pereżempju jkun hemm laqgħa kull 6 xhur biex wieħed ikun jista' janalizza l-andament tal-Gżira Awċija mill-perspettiva anke tan-negozjant. Michael Grech mill-Kamra tal-Kummerċ Awċija qal li dawn il-laqgħat għandhom ikunu aktar spissi għaliex ħafna drabi iċ-ċifri pożittivi li jiġu kwotati fl-istatistika ma jirriflettux il-qagħda fil-Gżira Awċija. Għaliex meta għandek il-figuri li jkunu ħerġin mill-Uffiċċju tal-Istatistika, speċjalment peress li Għawdex m'hemm statistika separata fuq Għawdex, il-figuri li jkun qed jara l-Prim Ministru jista' jkunu distorted. Quddiem il-Prim Ministru issemma wkoll l-inkonvenjent li qed joħloq ix-xogħol tat-toroq f'Għawdex lill-operaturi turistiċi. Il-Prim Ministru spjegajnielu illi dawn ix-xogħlijiet qegħdin joħolqu ħafna inkonvenjenti. Inkonvenjenti sija lit-turist barrani kif ukoll lit-turist Malti. Nifhmu li ċertu xogħlijiet jieħdu ċertu perjodu ta' żmien, però spjegajna wkoll li stabbilimenti tagħna ma' speċjali fil-Gżira kważi biex ngħidu hekk kollha qegħdin ikunu affettwati negattivament minn dawn ix-xogħlijiet. Irridu naraw li dawn ix-xogħlijiet isiru fil-ħin stipulat illi għandhom biex hekk kemm jista' jkun innaqsu l-inkonvenjenti. Joe Muscat mill-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fgħawdex qal li l-politika dwar Għawdex trid tinbidel f'waħda li tippromovi lill-Gżira bħala destinazzjoni distinta. Għawdex iridu morru għan-niċeċ. In-niċċa tad-diving, in-niċċa tal-mixjiet fil-kampanja, in-niċċa tal-opri, niċċa reliġjuża, dawn huma kollha niċeċ li rridu nattakkaw. Sfida oħra n-negozjanti f'Għawdex hija l-burokrazija li qed jiffaċċjaw mill-Gvern stess. Importanti ħafna li l-Gvern jafas ineħħi r-red tape li għandu minn ġod dipartimenti. Fit-tmiem il-laqgħat One News xtaq jieħu l-kummenti ta' Lorenz Gonzi, iżda ġejna infurmati li stajna nintervistaw lil kulħadd ħlief lill-Prim Ministru.